F'ġurnata xemxija f'nofs Novembru miet ta' Bormliżi ħonqu t-toroq f'Birkirkara kif ukoll f'Raħal Ġdid, hekk kif l-istatwa tal-Kunċizzjoni bdiet triqitha lura lejn Bormla. Kienet ġurnata mistennija ħafna mill-Bormliżi bl-istatwa tal-Immakulata Kunċizzjoni reġgħet lura f'Bormla wara pellegrinaġġ li sar b'tifkira ta' dak li ġara 75 sena ilu. Il-banet sa 3 bliet kollha pparteċipaw f'dan il-pellegrinaġġ storiku li wieħed simili jaf jerġa' jsir 25 sena oħra. Fl-aħħar jiem l-istatwa tal-Kunċizzjoni kienet fil-Bażilika ta' Sant'Alina f'Birkirkara fl-okkażjoni tal-75 sena minn meta l-istatwa ttieħdet mill-Bażilika ta' Birkirkara lejn il-Kolleġġjata ta' Bormla fit-tmiem il-qilla tat-Tieni Gwerra Dinjija. Il-purċissjoni tmexxiet mill-Arċipritt ta' Bormla l-Kanonku Anton Kassar. B'versi rimati minn folla ta' nies li mxew wara l-istatwa, din għamlet xi ħin fil-Knisja ta' Kristure f'Raħal Ġdid, fejn spikkat ix-xena tal-Vara ta' Kristure iħares lejn Ommu Marija. Okkażjoni wkoll hija unika li tara żewġ statwi titolari ħdej xulxin fil-Knisja fl-istess ħin. Il-purċissjoni laħqet il-qofol tagħha kif il-Vara reġgħet lura fil-Knisja Kolleġġjata ta' Bormla biex jibdew il-preparamenti għall-festa ta' 8 ta' Diċembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.